Illum naħseb kellna konferma oħra fis-sigħat li għaddew kif kellna konferma fil-ġranet u l-ġimgħat li għaddew li l-istituzzjonijiet ġewwa pajjiżna jaħdmu. Jaħdmu u ma jħarsu lejn wiċċ ħadd. Nappella biex ikun hemm prudenza f'dan il-qasam għal diversi raġunijiet. Jien fil-waqt li nirrispetta l-libertà tal-espressjoni u l-libertà tal-istampa, irrid ngħid li l-bieraħ kont imġiel li nagħmel stqarrija, għax ma stajtx ma nagħmilx stqarrija, imma li ma rapporti u stqarrijiet setgħu alertjaw persuni li kienu persuni ta' interess. U li kieku dalgħodu l-istituzzjonijiet ma għamlux li kellhom jagħmlu. U li l-bieraħ fil-għaxija stess kont infurmat u tajt istruzzjonijiet biex jiżdiedu bil-kbir ir-risorsi kieku dalgħodu qegħdin nitkellmu dwar persuna jew persuni ta' interess fl-investigazzjoni li setgħu ħarbu mill-pajjiż. Naħseb qed tippuntaw tkunu qegħdin tippuntaw subajkom lejja li b'xi mod jew ieħor tajt early warning biex persuna taħrab mill-pajjiż jew persuni jaħarbu mill-pajjiż. Dan kollu qed ngħidu mill-ġdid biex kulħadd jerfa' responsabbiltajiet tiegħu. Nifhem il-freedom of the press, nifhem li kulħadd għandu dritt li jirrapporta dak li jrid, biss anka fil-sigħat li ġejjin u fil-jiem li ġejjin hemm bżonn inżommu l-prudenza. Hemm bżonn il-prudenza mhux għax m'għandix xi ngħid. Jien ili sentejn inżomm ġo fija biex ma ngħid ċertu affarijiet u nistenna l-ħin u l-mument fil-ħin opportun li ngħidhom dawk l-affarijiet. Ħanneħħi ż-żrar kollu li għandi fiż-żarbun biex inkun nista' ngħid dak li naħseb u l-mistoqsijiet li rrid biex inwieġeb. Ma naf ukoll li bħala Prim Ministru u mħabba dak li għamlu sfortunatament Prim Ministri oħra qabli, kull kelma li nista' ngħid illum mhux ħadd intuża biex jingħalaq dan il-każ b'suċċess, imma tintuża biex dan il-każ ma jingħalaqx. Jien nerġa' ngħid il-ħsieb tiegħi, l-azzjonijiet tiegħi, l-azzjonijiet tal-istituzzjonijiet, l-istruzzjonijiet li tajt l-istituzzjonijiet fl-aħħar sentejn, fl-aħħar xhur, fl-aħħar ġimgħat, fl-aħħar jiem, fl-aħħar sigħat sal-bieraħ fil-għaxija stess kien ċar li rrid nuri lill-istituzzjonijiet u l-ġustizzja f'dan il-pajjiż ma tħares lejn wiċċ ħadd. Ovvjament irridu nimxu l-assunzjoni bażika tal-liġi, ma nistgħux aħna ngħaddu court martial lil ħadd. U li rridu nistennew li nagħtaw il-verżjonijiet, irid infakkar illi għadni m'għandix rapport min-naħa tal-investigaturi illi jissuġġeruli illi nagħti maħfra presidenzjali nirrakkomanda maħfra presidenzjali xi l-maħfra jagħtiha il-President, imma jien għamilt il-pass bla preċedent li niffirma ittra fejn nikkommetti ruħi li jekk ikun hemm biżżejjed provi jkunu korraborati jien nagħtiha din il-maħfra. U għalhekk naħseb prematur li noqgħod nispekula fuq ħaġa oħra. Ovvjament intom fil-libertà bħala mezzi tax-xandir li tagħmlu l-konklużjonijiet tagħkom, jien ma nistax hawnhekk noqgħod nispekula. Irridu nistennew ftit jiem oħra, ftit sigħat, ftit jiem, ma nafx, jiddependi minn numru ta' affarijiet. Jien l-ewwel wieħed imma fejn ili nżomm ġo fija sentejn, ħanżomm ġo fija ftit jiem oħra sakemm inkun nista fil-libertà kollha nesprimi ruħi. Xorta, ovvjament tistgħu issaqsu mistoqsijiet li tridu. Imma il-kuntest tat-tweġibiet li ħanati, ħankun qed ċar ħafna. Il-kuntest tat-tweġibiet li ħanati, priorità tiegħi llum mhux illi nagħtu sodisfazzjon lilkom bir-rispett kollu għall-mistoqsijiet. Huwa li ma nippreġudikax il-proċess. Have you asked each Cambria or can admit to resign? Il-kwistjoni kollha hija, nerġa' ngħid, irrid nistenna il-proċess. Kif diġà il-proċess għaddej, jien ċert li jkun hemm il-konklużjoni li hemm bżonn li jkun hemm. Jien jekk qed timplika jekk Keach Cambria u Konrad Mizzi għandhomx x'jaqsmu mad-delitt, l-informazzjoni li għandi jien sallum il-ġurnata li m'għandhomx x'jaqsmu. But they have links to Jorgen Fenech. They have links to Jorgen Fenech, Prime Minister. You should believe that. Don't you think they should step down pending investigation? Bir-rispett kollu. But don't you think they should step down pending Bir-rispett investigation? kollu, ħawieġbek, nerġa' wieġbek. Il-punt kollu li jinbidel mill-bieraħ jew mill-bieraħ tlula għallum huwa li ġiet arrestata persuna, inżamm persuna.
l-akkużi ħajnġibu qudiem dik il-persuna fuq dik il-persuna għadni miex privi dwarhom u għatem l-interrogazzjonijiet li bdew jew ħajibdew. Għandna persuna oħra illi qed titlob għal maħfra presidenzjali u biex tixed, nerġa' ngħid m'għandi l-ebda tip ta' indikazzjoni li sallum il-ġurnata, issa kulħadd irid nagħmel il-kavajat imma m'għandi l-ebda tip ta' indikazzjoni li hemm xi politiku jew inkella xi persuna milli semmejt implikata fid-delitt. Mhux qed nagħti a blank check hawnhekk. Qed ngħid sallum il-ġurnata x'ħenu illum bħalissa l-10 ta' filgħodu dik l-informazzjoni illi għandi sa issa. Prim Ministru, Nexia BT kienet ikkonfermat li Jorgen Fenech kien se jgħaddi l-miljun il-kumpaniji ta' Konrad Mizzi u Keith Schembri. Lil Konrad Mizzi u Keith Schembri kellimtom wara li seħħ l-arrest ta' Jorgen Fenech? Le ma tkellimt ma' ħadd, anke għaliex jien dawn l-affarijiet da' deċiżjonijiet noħodhom kif qedtilkom il-bieraħ waħdi. Naħseb jekk iridu noqogħdu nitkellmu dwar minn fejn għaddew il-flus jew ħaġa oħra, naħseb fil-ġimgħat li ġejjin ħajkun hemm diversi mistoqsijiet li għandhom jiġu imwieġba minn kulħadd inkluż mill-oppożizzjoni. Imma mhux ħanidħol hemmhekk, mhux ħanitkellem politikament illum. Illum ħanejt biss li l-informazzjoni li għandi kif qed lill-kollega tiegħek huwa li m'hemmx politiċi sallum il-ġurnata sissa mal-investigaturi involuti jew li huma suspettati fl-involviment tagħhom f'dan id-delitt. Deċiżjoni se toħodha waħdek, iżda sazzjoni se tieħu. Deċiżjoni naħseb ħanejdlek ħabibti inti għadek żejr nar żgħar minni. F'dal pajjiż kellna id-delitti ta' Karen Gregg, ta' Raymond Caruana, kulħadd iparla u ħadd m'għamel xejn. Jien tkellimt darba qatt kwiet u kalla jrid inkunu għalaqna dan il-każ li huwa l-ikbar wieħed fl-istorja ta' pajjiżna. You said that there are no politicians linked to the murder. Even if that's the case, don't you think the links between Konrad Mizzi and Keith Schembri, once again, Keith Schembri, he has admitted having business plans. I've asked you hundreds of times about this. That's a legitimate question u dik hija konsiderazzjoni li naħseb li għandha wieħed jara wara li joħorġu l-fatti kollha Jacob. Ġifieri mill-ġdid, jien illum il-ġurnata bħalissa ma nistax nagħmel dik il-konsiderazzjoni. Would it take a prosecution, Jorgen Fenech being prosecuted for murder, would be grounds for Keith Schembri to step down? Jekk iwieġbek dik il-mistoqsija, issa naħseb li nkun qed nippreġudika l-każ Jacob. Okay? L-arrest ta' Jorgen Fenech. Ħan irrepeti dak l-qal Jacob. ħankun ċar. Is-sur Fenech, Jorgen Fenech, twaqqaf mill-pulizija u twaqqaf mis-servizzi. Ir-raġunijiet għaliex twaqqaf ma nistax jien formalment ngħidhom hawnhekk. Okay? Jiġifieri biex ma nagħmlux naf li huma assumptions forsi ovvji, imma rrid noqgħod attent ħafna kif nitkellem. Għax naf li kull kelma li ħanejt illum jien ħadd tkun skrutinizzata f'100,000 qorti tal-appell. Okay? Mela. Il-fatt li twaqqaf Jorgen Fenech mill-armata dal-għodu ma tasibx li għandha implikazzjonijiet politiċi. Il-fatt li għandek żewġ persuni fil-gvern tiegħek li kellhom ħsieb li għamlu negozju miegħu. Dan wara l-elezzjoni, mhux qabel. Jista' jkun bl-istess argument li kien hemm persuni oħra minn partiti politiċi differenti u f'karigi differenti li jagħmlu negozju miegħu wkoll. Ġifieri bl-istess u li huma mhumiex magħrufa. Forsi jkunu magħrufa. Le, forsi jkunu magħrufa wkoll. Mhux qed ngħidlek jista' jkunu gvernijiet ta' qabel, mhux qed nipprova nersaq lejn dak l-argument. L-argument l-uniku argument li nista' ngħidlek huwa illi il-fatt li l-istituzzjonijiet f'pajjiżna ingħataw ir-riżorsi matul is-sigħat li għaddew biex jagħmlu din it-tip ta' operazzjoni u din l-operazzjoni kienet operazzjoni maġġuri biex jaraw li ħadd ma jkun qed jaħrab mill-pajjiż jew jipprova jaħrab ma nafx x'keħħa jagħmel dan jien fl-aħħar mill-aħħar. Turi r-risolv tal-gvern u tiegħi personali li dak li qed sentejn ilu leaving no stone unturned iseħħ. Issa ovvjament setgħu saru qabel dan l-affarijiet setgħu saru wara l-informazzjoni li għandi jien u meta ġejt informat il-ħin kollu fuq din l-investigazzjoni kemm mod ġenerali kif ukoll b'mod speċifiku huwa illi ma kienx hemm biżżejjed fatti biex ikun hemm a successful prosecution. Okay? Li kieku, wara kulħadd bravu, ma li kieku il-pulizija u s-servizzi aġixxew imqar minuta qabel kien ikun hemm periklu li l-każ jisfaxxa kollu. L-affarijiet saru meta kien hemm
bżonn li jsiru. U l-ewwel wieħed kelli noqgħod ħalqi magħluq u ma ngħid xejn. Illum stajt niftaħ ftit dak li nista' ngħid. Kalla jrid għada pitada nkun nista' inwieġeb il-mistoqsijiet kollha li qegħdin tagħmluli, uħud leġittimi, uħud forsi spekulattivi, u nista' nassigurakom li jien dawn huma deċiżjonijiet diffiċli imma ħadthom serenità. Qatt ma ddejjaq nieħu deċiżjonijiet u jien gburi bil-servizzi kollha tiegħi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.